Il-ħidma tal-Caritas Fgħawdex li kienet titwettaq mill-Kurja u minn appartament fil-Fontana issa ġiet trasferita għal Dar Trionfi fil-Belt Victoria wara li fix-xhur li għaddew id-Djoċesi ta' Għawdex wettqet manutenzjoni estensiva tal-post. Minn hawnhekk jingħataw diversi servizzi soċjali mingħajr ħlas fosthom minn social worker, għajnuna bloti ta' ħwejjeġ oġġetti tal-ikel u tal-iġiene u klinika legali li tajn lil barranin li jkollhom bżonn għajnuna legali dwar permessi biex jakkwistaw dokumenti għal residenza f'Malta. Fl-inaugurazzjoni, l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma għamel riflessjoni għaliex il-bżonn ta' post bħal dan biex il-Knisja twettaq id-dmir li għandha li tieħu ħsieb b'mod speċjali lill-fqir u lill-batut. Aktar ma s-soċjetà ssir sinjura, aktar tikber il-miżbla u aktar ikun hemm persuni illi ma jkollhomx ix-xorti li ilaħqu mal-istandards tas-soċjetà u f'dan is-sens allura iktar ikun hemm iktar jikber in-numru tal-foqra tan-nies batuti. Dan huwa fenomenu li narawh li jiġri f'kull soċjetà u qed jiġri wkoll f'pajjiżna. Aktar ma l-istandards tal-ħajja jolew, aktar ikun hemm nies, aktar jikber in-numru tan-nies li ma jilaħqux miegħu u li jkunu fil-bżonn. Kompla jgħid li l-Knisja hija fid-dmir tajn lil kulħadd inkluż lil persuni li ġew minn barra u m'għandhomx il-fidi nisranija li fakkar għandhom il-bżonnijiet tagħhom ukoll. Id-Djoċesi ta' Għawdex għandha saċerdot, Dun Jimmy Sherry, iddedikat għal ħidma favur il-foqra u min għaddej minn sitwazzjonijiet li jeħtieġu għajnuna. F'din il-ħidma hemm imsieħba professjonisti u volontiera. Il-manutenzjoni ta' Dar Trionfi fir-Rabat Għawdex ser tissokta fis-surar ta' fuq biex jinqdew aħjar persuni fi bżonn ta' għajnuna fuq sma oħra tas-saħħa. Inizjattiva oħra li ser tittieħed hija li ser tibda taħdem Londri għal persuni li m'għandhomx din il-faċilità minħabba l-qagħda li jgħixu fiha. Il-Caritas Fgħawdex tmexxi wkoll Soup Kitchen li minnha jitqassmu 40 ikla sħuna 3 darbiet fil-ġimgħa.